Għal raqda komda u mistriħa, għanżel is-saqijiet Eminflex. 20 sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28. It-temp fuq Gżejjer Maltin illum kien xemxi, l-ogħla temperatura 29 grad Celsius, ma kien hemm l-ebda xita fl-aħħar 24 sija. Xita mill-ewwel ta' Settembru ilhawn 605.8 mm. Nagħtu ħarsalin kif mistenni jkun għada it-temp u fl-erba' tiegħim ta' wara. It-temp mistenni jkun xemxi, rieħ mill-Majestral forza 2 għal 3. L-ogħla temperatura 28 grad Celsius, l-inqas temperatura 19 grad Celsius, temperatura tal-baħar 23 grad Celsius, indiċi UV 11. It-tlieta it-temp mistenni jkun xemxi. L-erba it-temp mistenni jkun xemxi. Il-ħamis it-temp mistenni jkun xemxi. Il-ġimgħa it-temp mistenni jkun xemxi. Dak kien rapport dettaljat tat-temp li qed jinġiblilkom is-sit elettroniku maltaweather.com. Għal raqda komda u mistriħa, għanżel is-saqijiet Eminflex. 20 sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28.